B'investiment ta' 300,000 euro, dar fin-Naxxar se tinbidel f'post ta' refuġju għal nisa li jkunu lestew programm ta' riabilitazzjoni b'suċċess wara li jkunu fiċċew lajnuna għand il-Caritas għal vizzju ta' droga. Fiċ-ċentru terapeutiku ta' San Blas, fejn isiru l-programmi ta' riabilitazzjoni tal-Caritas, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes spjega kif dan huwa proġett ta' housing speċjalizzat. Dan għaliex wara li lestu l-programm f'San Blas, nisa ta' kull età jkunu jistgħu jmorru f'din id-dar għal sena jew sentejn sakemm ikunu indipendenti biżżejjed biex joħorġu lura fil-komunità. Kif wedna bħala gvern u bħala awtorità djar qed innajnu anke bi spiża ta' madwar 300,000 biex dar fin-Naxxar tiġi riġenerata, riabilitata, ristrutturata bl-iskop li jkunu hemm numru ta' appartamenti li jintużaw għall-aftercare ta' wara l-gradwazzjoni minn dan iċ-ċentru terapeutiku ta' San Blas. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt qal li din id-dar se tindirizza l-vojt li jeżisti bħalissa għan-nisa li lessu l-programm ta' riabilitazzjoni. Dan għaliex fil-waqt li jeżistu servizzi għal wara riabilitazzjoni għall-irġiel dan mhux l-istess għan-nisa b'riskju li jerġgħu jaqgħu għall-vizzju. Din id-dar il-ħsieb tagħha mhux li persuna tibqa' tgħix fiha fit-tul imma servi ta' transition sakemm persuna ġiet fuq saqajja u tista' titlaq mod indipendenti. Ġifieri hawnhekk qed nitkellmu fuq nisa li pereżempju m'għandhomx familja jew tilfu kull sapport tal-familji tagħhom. Nisa bit-tfal żgħar li ssir iktar diffiċli għalihom pereżempju li jidħlu fid-dinja tax-xogħol li jkollhom bżonn jagħtu ċertu attenzjoni lil kura. Adolescenti li issa forsi huma young adults li għadhom qed jibdew il-ħajja. Kull sena il-Caritas tmiss mal-ħajja ta' aktar minn 700 persuna li jiġu bżonn lajnuna minħabba l-problemi ta' droga. Minn dawk li fiċċew lajnuna s-sena li għaddiet, 17% kienu nisa u fl-aħħar snin kien hemm żieda fin-numru ta' nisa li fiċċew lajnuna. Il-proġett ta' housing speċjalizzat fin-Naxxar se jsir ukoll grazzi għal